F'attività organizzata mill-Assoċjazzjoni Pensjonanti Anzjani Nazzjonalisti s-Sibt filgħodu f'Dar Ċentrali b'kommemorazzjoni għal-Jum Dinji tal-Anzjani ġie ringrazzjat ix-xogħol li jagħmlu l-anzjani kemm għall-partit kif ukoll għax-xogħol li jagħmlu matul ħajjithom. Matul din l-attività tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg li ringrazzja lil dawk preżenti li kellhom il-viżjoni tal-partit għal dak li hu llum. Semma wkoll li l-anzjani qed jaffaċċjaw qatt ta' sfidi u li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun ta' tarka lihom u qed jagħmel dan billi joħloq qatt ta' proposti biex ikun jista' jkun ta' għajnuna lihom fejn fost l-oħrajn semma proposti rigward il-pensjonijiet, is-saħħa u l-ambjent. Alex Borg saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkun spalla ma' spalla mal-anzjani biex ikollhom kwalità tal-ħajja aħjar u li se jpattu lura l-ħidma li jagħmlu l-anzjani matul ħajjithom billi jkun hemm gvern nazzjonalista li verament jaħdem għal ġid tal-anzjani. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Kalaxxone irringrazzja lill-Lapan u lill-anzjani preżenti għal dak kollox li jagħmlu għall-partit u lilin. Viċi Kalaxxone sostna li huma qed jagħtu tifsira ħajja u mimlija enerġija tal-kelma attiva marbuta mal-kelma anzjani u li huma jagħtu eżempju lil ferat kollha. U stqar li l-Partit Nazzjonalista għandu obbligu ċar biex jappoġġja l-inizjattivi kollha tal-Apan u li fil-proposti tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali huma qed jaħdmu fuq qatt ta' proposti għall-anzjani. Tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello li sostna li l-Apan huma parti intristika tal-partit hekk kif huma jirrappreżentaw lin-nies. Bonello semma li l-anzjani għandhom l-esperjenza tal-ħajja u li huma jħarsu lejn il-ħajja bl-esperjenzi tagħhom u ringrazzjahom għall-ħidma tagħhom u ħeġġeġ aktar anzjani biex jiġu jgħinu lill-partit. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll ix-Shadow Ministers Paula Mifsud Bonnici, Gran Bencini u Claudette Buttigieg.